Il-liġi li se tara l-MEPA tinbidel f'żewġ istituzzjonijiet, b'waħda minnhom iffokata fuq l-ambjent, tinsab fi stadju avvanzat u se twassal biex sas-sajf titwaqqaf l-Awtorità tal-Ambjent u Riżorsi. Ta' dettalji dwar dan il-Ministru Leo Brincat meta kienet jipparteċipa f'sessjoni ta' gvern li jisma'. Spjega kif din l-awtorità se tkun tinkludi direttur u kap eżekuttiv iffukati b'mod speċifiku dwar l-ambjent. Twaqqaf ukoll grupp ta' implementazzjoni biex meta liġi tgħaddi mill-Parlament l-awtorità tibda b'xogħla minnu fih. Sfida oħra fil-qasam ambjentali hija dik marbuta mal-iskart. Onorevoli, taħseb li se jkollna mmorru għal inċeneratur kbir għall-iskart? Il-Ministru Brincat spjega kif qed isir studju dwar il-possibilità li jkun hemm esportazzjoni tal-iskart. Dan fl-istess ħin li se jibda proġett pilota fl-Irħula dwar l-użu ta' borża organika biex l-iskart li jidħol fl-impjant tal-Allis ikun ta' kwalità superjuri. Is-Segretarju Parlamentari Rodri Galdes tkellem dwar iċ-ċentru ta' San Franġisk f'Taqali. Spjega kif ikun hemm ħafna elementi minn min jużah u kif amministrazzjoni preċedenti ma kellix pjan sostenibbli għalih. Għaldaqstant għaddejja ħidma biex ta' Settembru ċentru San Franġisk imur lura f'idejn il-Gvern bilan li jitmexxa flimkien ma' qdiet volontarji. Diversi persuni mill-qasam tal-bid jagħmlu l-interventi tagħhom u għalhekk ma setax jonqos li fuq l-aġenda ikun hemm il-pitkalija. Galdes spjega kif il-pitkalija għaddej proċess ta' tibdil. Fosthom hemm il-pjan li l-kaxxi jaħdmu b'sistema ta' ċipep u jkun hemm sistema iżjed regolata, għalkemm ċerti bidliet diġà bdew jinħassu. Mela, innutajna li f'daw l-aħħar żmien sar progress fil-pitkalija. Ma nixtiequx li insemmu n-negattiv biss. Saru tibdil tal-biljetti, importanti li saret ukoll il-garanzija min-naħa tal-pitkala sabiex il-bdiewa jitħallsu fil-ħin għax dik kienet qed taħrab minn idejna.